Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li sa jsir study hub fil-kampus tal-Università ta' Malta f'Għawdex. Fil-ftuħ tal-Kungress 2026 f'Tasannat, Dr. Abela qal li dan hu kunċett intis biex iż-żgħażagħ ikollhom l-ispazju meħtieġ biex ikunu jistgħu jtejbu l-abbiltajiet tagħhom. Ħabbar ukoll li b'inizjattiva bejn il-Gvern u l-Għaqda Volontarja Rota sa jiġu installati 150 bicycle rack f'Għawdex sabiex dan jippromovi aktar mezzi alternattivi ta' trasport. Il-Prim Ministru qal ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin issa tinbeda rotta ġdida tal-fast ferry bejn Taslima, Buġibba u Għawdex. Dan qal wara li tlestew it-testijiet fuq il-mol ta' Taslima. Dr. Abela qal li għall-Partit Laburista Għawdex hu priorità. Sejjaħ lil Għawdex bħala motur ekonomiku prim u qal li l-Partit Laburista jemmen fl-abbiltajiet u fl-aspirazzjonijiet tal-Awċin. Innota li l-ekonomija Awċija illum qed tipproduċi biljun euro, 3 darbiet aktar mill-2013. Irrimarka li fl-aħħar budget il-Gvern allokal Għawdex 122 miljun euro, 3 darbiet u nofs iżjed f'dawk li sejjaħ investimenti ta' fejda lil poplu Awċi. Fl-indirizz tiegħu Dr. Abela qal li l-Partit Laburista qed iħares li jkompli jwettaq l-aspirazzjonijiet tan-nies f'ċirkostanzi ta' sfidi kbar minħabba dak li qed jiġri fil-Vant Nofsani u l-Golf Arbi. Is-sitwazzjoni bla preċedent qal li ġabet magħha realtà tas-suq internazzjonali taż-żejt u realtajiet fi stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea fejn pompi tal-petrol u d-diesel qed jispiċċaw mingħajr provvista. Id-Dr. Abela qal li min-naħa l-oħra pajjiżna jista' jibqa' jitħaddet dwar kif jista' jkompli jwettaq l-aspirazzjonijiet tan-nies għax l-ekonomija u l-finanzi tal-pajjiż huma fi stat ta' saħħa qawwi. Irrefera għal dik li sejjaħ aħbar sabiħa l pajjiżna, dik tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Morningstar DBRS li qal ikkonfermat l-aqwa rating li qatt tat lil pajjiżna. F'mument ta' tant taqlib internazzjonali, Dr. Abela qal li tlieta huma l-konsiderazzjonijiet li wasluha biex tagħti ċertifikat tant qawwi lill-ekonomija ta' pajjiżna. Fuq quddiem nett il-politika tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija minkejja li qal li mill-oppożizzjoni ħadd ieħor ta' parir lis-suq jitħalla jsuq. Isegwu il-politika li l-Gvern adotta li jbaxxi t-taxxi l-isfel waqt li żied idħul u s-sostenibilità tal-pis tad-dejn. Qal li dan ifisser li politika ekonomika progressiva il-Gvern qed ikun ta' tarka ma' Gvern Laburista għal Dr. Abela hemm serħan il-moħħ u stabbiltà u garanzija għall familji Maltin u Awċin.